Nix niġbet l-attenzjoni għal dak li jidinna San Ġagbu fl-ittra tiegħu kapitlu 1 minn verus 6 sa 8. Mela ħajtlob bil-fidi bla ma jitħasseb xejn, għax min jitħasseb ikun jiġbaħ lil mewġ tal-baħar imqanqal u mqalleb bir-riħ. Bniedem bħal dan m'għandux jistenna li se jaqra xi ħaġa mingħand il-mulej, u bniedem mifxur fih nnifsu u mhu żgur mit-triq li jaħseb. Il-bniedem li ma jitlobx bil-fidi m'għandux jistenna li se jaqra xi ħaġa mingħand il-mulej. San Ġagbu jagħmilha ċar. It-talb tagħna irid ikun talb ibbażat fuq il-fidi eżistiji. Anke meta nitolbu l-interċessjoni ta' Marija biex tħollu qiegħdi fil-ħajja tagħna, irid ikun talb din novena d-9 ibbażati fil-fidi, mhux li Alla forsi se jagħmel xi ħaġa, ma li l-mulej se jagħmel xi ħaġa. Hija dik il-fidi li aħna għandna bżonn eżistiji, il-fidi li ma titħassibx fil-qalb tiegħek li Ġesu jitkellem minnha. Ħafna drabi aħna l-fidi tagħna titħasseb, mhijiex vera fidi. Aħna niċċansjaw ma' Alla mhux nemmnu l-Alla. Aħna l-Alla ntuħ ċans u n-nazzar ta' ngħid nirriskjaw b'mod kalkolat kif jagħmlu llum fil-management, ma' Alla ma timxix dan il-mod, ma' Alla ma tistax tirriskja b'mod bil-kalkoli, ma' Alla letteralment abbanduna lilek innifsek trid biex tara l-ħidma tiegħu taħdem. Kif għamlet Marija, intelqet kompletament f'idejn Alla permezz tal-Anġlu Gabriel u mbagħad tisseħħ l-opra tal-Alla ġewwa fiha. Ħafna drabi aħna nibqgħu seqlem u seqlaw anke fil-Knisja, ma rridux nirriskjaw, ma rridux nafdaw l-Alla bl-abbandun totali fih, come what may. L-abbandun totali, aħna nibqgħu nagħmlu riskju kalkulat ma' Alla. Nikkalkulaw illi jekk din ma tiġrix imbagħad nagħmlu hekk, jekk din hekk imbagħad nagħmlu hekk. Le eżisti, ma nistgħux biex verament irid tkun hemm il-fidi sieħa, irid ikun hemm mal-fidi l-abbandun totali f'idejn Alla. Fil-fatti, San Basilju li jibni fuq San Ġagbu li fi kapitlu 4 vers 3 dan l-ittra tiegħu jgħid titolbu ma taqalgħux għax titolbu ħażin. San Basilju jiġifieri titlob ħażin u jagħti 4 raġunijiet. L-number 1 hija li inti għax titlob mingħajr fidi, titlob mingħajr fidi li semmejna. It-tieni ħaġa s'ista inti titlob mod superfiċjali, tanto biex kun għamilt talba kważi biex anke tisfida l-Alla fil-ħajja tiegħek. Jew għax tlab taffariet li int fil-verità m'għandekx bżonnhom, ftakru Ġesu jgħidilna li dak li aħna nitolbu fismu, jiġifieri qegħdin infittxu rida tal-Missier, mhux qed nitlob xi ħaġa l-kapriċċ tiegħi. Dak li qed nitlob għax qed naraf li hu rida tal-Alla lija. U r-raba ħaġa għaliex San Basilju jgħidilna ma naqilgħux għaliex inti tkun abbandunajt it-talb. Inti tkun tlaqt it-talb. Għaliex il-mulej jrid il-perseveranza minna għalhekk 9 tiem mhix xi ħaġa li waqgħu ċajdin imma hija l-perseveranza tal-ispirtu, il-perseveranza li inti trid tagħmel, trid tkun perseveranti. Għaliex meta inti tippersevera, inti tibqa' tkabbar il-fidi tiegħek. Illi mhux mir-riżultati li inti tara ma mill-abbandun tiegħek falla li inti qed tiddependi. Il-loġika hija bil-maqlub, il-loġika tal-Alla taħdem bil-maqlub tal-bniedem. Ma tiddependix mir-riżultati biex tikkwesta xi ħaġa, imma kemm qed tintelaq kompletament falla. U din hija l-aħħar raġuni, minn nsemmihom 4 raġunijiet li San Basilju jgħidilna snapplikawhom anke meta qed nagħmlu novena lill-Verġni Marija dik li tħollu qiegħdi, hija li inti ma titlaqlax għax titlob ħażin, għax titlob mingħajr fidi, titlob mod superfiċjali, titlob dak li m'għandekx bżonn u għaliex tabbanduna t-talb. U kemm ħatibqa' perseveranti kemm hemm bżonn quddiem Alla. U fejn tidħol id-devozzjoni Marija tħollu qiegħdi niftakru daqsxejn xejdilna San Afons Maria de Liguori, grazzi kollha li aħna nixtiequ għandna nitolbuhom permezz ta' Marija għaliex hi tipprovdi l-ħtiġijiet kollha tagħna. U San Bernardin minn Siena jgħid ir-rigali, il-virtujiet u l-grazzi Alla l-imbierek jagħtihomna kollha permezz ta' idea. Għalhekk ġieli naraw il-Madonna Braġġi ħerġin minn idea f'xi santi, hija dan is-simbolu. U hija tagħtihom il-min trid, meta trid u kif trid. Hekk ir-rwol tal-Marija kif insibu anke fit-tagħlim tal-Knisja bħala il-medjatriċi tal-grazzja kbira li hu Alla, imma anke hija l-medjatriċi tal-grazzi kollha li l-mulej il-Missier jagħtina permezz ta' Ibnu Ġesu fil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jalla eżisti impoġġu lu qiegħdi kollha tal-ħajja tagħna fil-ġlejn Marija, fil-parroċċi tagħna, fil-familji, fil-kunventi, fil-ħajja saċerdotali, l-iktar fanka fil-pajjiż fis-soċjetà. Impoġġu l-iktar momenti iebsa dawk is-sitwazzjonijiet li naraw ma nistgħux noħorġu minnhom f'idej Marija ħadd illi permezz ukoll tat-talb, tas-sawm, tas-sagrifiċċju u l-penitenzi tagħna
tkuni illi tħol dawn l-oqidi fil-ħajja tagħna u jekk nagħmlu dan il-muljatina slim.